Il-Maġistrat Nadine Lija se tirrikuża ruħha mill-kumpilazzjoni tal-provi kontra l-4 irġiel akkużati bl-involviment fil-qtil ta' Carmel Kirkop u Daphne Caruana Galizia. Adrian u Robert Aġus magħruf bħala tal-Maksar, George De Giorgio magħruf bħala iċ-Ċiniż tresqu quddiem il-qorti l-ġimgħa filgħodu sabiex il-prosekuzzjoni setet tibda il-prosekuzzjoni fil-konfront tagħhom. Fil-bidu tas-seduta fawla massa strettament mill-uffiċjali tas-servizzi instema kif Jamie Vella ma setax jitressaq kif għadu pożittiv għal COVID-19. Ftit wara li beda ismih Jason Azzopardi li qed jidher bħala parti ċivili għall-familja ta' Caruana Galizia għamel talba formali sabiex il-Maġistrat tirrikuża ruħha minn dan il-każ. Azzopardi qal li għamel din it-talba mhux għax hemm riflessjoni fuq l-integrità personali tal-Maġistrat Lija. Madankollu għamel dan brabta ma' digret li għamlet l-istess maġistrat fl-2017 fil-kawża tal-Pulizija kontra Jorgen Fenech u f'numru ta' kawżi oħra. Fid-digret tagħha Dr. Lija kwotat partijiet mill-liġi Maltija u Ewropea u tenniet li l-ebda klawsola imsemmija fil-liġijiet ma jgħoddu għat-talba imresqa minn Jason Azzopardi. Il-Maġistrat Nadine Lija qalet ukoll li l-partijiet ikkonċernati kellhom iċ-ċans kollu sabiex jarfu lil prim imħallef biex maġistrati ma jidħlux fil-polza li bija inħatar il-Maġistrat għal kumpilazzjoni. Il-Maġistrat Lija tenniet li f'pajjiż li huwa diġà ippolarizzat politikament ikun żball jekk il-partiġjanizmu politiku jiġi rifless fuq il-qrati. Madankollu qabel temmet taqra id-digret qalet li se tkun qed tirrikuża ruħha mill-każ imressaq qudiemha.